L-art taż-żon Orfutelajn li ngħatat lill-Università Amerikana tal-Ġordaniżi f'Malta mill-Gvern Laburista qatt ma missa ttieħdet mingħand il-pubbliku. Bil-Gvern issa jħabbar li se jkun qed jiffirma kuntratt ġdid li se jaġevola lil Saddin Bart fi Smart City fil-Kottonera. Il-kellim tal-Oppożizzjoni l-Artijiet u membru fil-Kumitat Parlamentari għal-Verifika Rebecca Cilja spjegat kif il-Partit Nazzjonalista qatt ma jista' jkun favur art li tittieħed lura mingħajr ma jkun hemm kumpens permezz ta' art oħra. Dan għaliex din l-azzjoni twassal biex ikunu aġevolati persuni li ma jonorawx l-obbligi tagħhom. L-art taż-żonqar qatt ma missa jingħatat lil Sadim f'proġett li kien fallut mill-bidu u ttieħdet mill-poplu Malti. Il-Partit Nazzjonalista kien dejjem mill-bidu li insista li din l-art tibqa' tiżed ma tingħatax lil Sadim lil AUM lil proġett li kien fallut u dejjem insista li tingħata lura. Issa f'kuntest ta' deal ġdid li l-Gvern għamel ma' Sadim qed jaġevolah billi aħna ħanieħdu lura l-art taż-żonor imma ħajatih art ġdida fi Smart City u anki fi Bormla. U għalhekk il-Partit Nazzjonalista qatt ma jista' jkun favur dawn it-tip ta' deals. Il-Partit Nazzjonalista dejjem ħadem sabiex din l-art tibqa' għall-użu u tgawdija mill-poplu Malti u kien il-Partit Nazzjonalista li sa mill-bidunet insista biex din l-art tibqa' mhux mittifsa mill-proġett illi falla sa mill-bidu tiegħu. L-Università li tħabbret pompożità li ma bħala mill-eks Prim Ministru Joseph Muscat lura fl-2015 bilan li suppost qajjem il-kummerċ ekonomiku fil-Kottonera fetħet il-bibien tagħha l-istudenti f'Settembru ta' 5 snin ilu. B'kollox 5 snin wara l-ftuħ uffiċjali ta' din l-Università gradwaw biss numru żgħir ta' studenti, meta suppost fl-ewwel sena tagħha din l-Università kellha tilqa' mal-1000 student.